Inselmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor xi qrajt dan l-aħħar bil-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta li llum se jlaqgħana ma' Joanne Mikallef. Il-professjoni ta' Joanne hija dik ta' traduttriċi, iżda hija wkoll il-fundatriċi u direttriċi tad-Dar tal-Pubblikazzjoni Faraxa li jispeċjalizzaw fil-pubblikazzjonijiet fil-qasam ta' traduzzjoni. Allura Joanne, tgħidilna ftit xi qrajt dan l-aħħar. Nirringrazzjak tal-istedina. Jiena l-ktieb nitkellem fuq huwa ħafna ħajjiet ħafna mal-min. Jien kont rajtu l-ewwel darba bl-Ingliż dan Many Lives, Many Masters ta' Dr. Brian Weiss. Meta rajtu kien tant laqatni li għad xtaqt nitraduċih bil-Malti. Kienet naqra għadma jibsax kellu ħafna termini paranormali, psikjatriċi li ma kienx hemm meqlubin għal-Malti. Allura ma mbagħad flimkien blajnur tal-Prof. Tonja Kwalina rnexxinna niffinalizzaw dal-ktieb u pubblikajnieh taħt id-Dar ta' Faraxa. Li nista' ngħid kien hu li fetaħ din id-dar tal-pubblikazzjoni. Sa dal-ktieb huwa każ ta' studju vera fejn hemm psikjatra prominenti Dr. Brian Weiss u l-pazjenta tiegħu Catherine. Kienet żagħżugħa u kienet ilha tmur għandu għat-terapija xi sena u nofs għax kienet bati minn ħafna ansjetajiet, fobiji, ħamar il-lejl, eċċetera. Wara da sena u nofs ftit għamlet kambjament u mbagħad ipprova l-ipnożi. U ħassiba li sejra meta kellha 3 snin tkun għadha żgħira, imma fil-fatt marret eluf u miet ta' snin ilu f'ħajjiet imgħoddija li bl-Ingliż ngħidulhom past lives. I waqt li bdiet tirrakkonta dawn il-ħajjiet imgħoddija, il-fobiji, l-sintomi li bdiet tħoss illum bdew jitilqu. Tajb ukoll li waqt dan il-perjodu kien hemm dak li ngħidulhom li malmin li huma spiriti evoluti li bdew jużaw il-Catherine bħala medium biex jgħaddu messaġġi mill-ispazju ta' bejn ħajja u oħra. Grazzi ħafna Joanne għadilna l-ħin, grazzi li ġejt taqsam dan il-ktieb magħna. Aħna nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, infakrukom biex tagħmlu like tal-Facebook page tagħna, National Book Council Malta, u tidbuna dwar x'qed taqraw intom dan l-aħħar biex fl-aħħar ta' din is-sensiela x'ħadd minnkom jiġi u jaqsam dak il-ktieb magħna. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin, però sadattant aqraw Arnitfa kuljum.